Il-festi ta' San Dominku, San Pawl tal-Karmnu u ta' Santu Wistin iċċelebrati b'imħabba kbira mill-Beltin se jingħaqdu għall-ewwel darba flimkien festa kbira li se tiġi ċċelebrata fis-7 ta' April li ġej. Dan bħala parti mill-inizjattivi li ħadet il-Fondazzjoni Valletta 2018 fis-sena li l-Kapitali Maltija għandha it-titlu tal-Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. Din l-inizjattiva se tara l-parroċċani tal-erba' knejjes fil-Belt jingħaqdu flimkien biex jarmaw it-toroq tal-Belt bit-tiżjin tal-festa tagħhom. Opportunità li tinżel għasel mal-eluf ta' dilettanti tal-festi Maltin u turisti li se jkunu jistgħu japprezzaw l-arti u l-kultura li ġib magħha kull festa Beltija. Il-festa l-kbira se tibda fis-6 ta' April b'kunċert miż-żewġ banet ewlenin tal-Belt, La Vallette u King Zone. Il-qofol jintlaħaq l-għada s-sibt bil-ħruġ mill-knejjes tal-erba' statwi titolari għal purċissjonijiet separati li se jterqu mat-toroq tal-Belt sakemm jiltaqgħu flimkien fi Pjazza San George għal ċelebrazzjoni waħda mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Il-kappillan tal-parroċċa ta' Santu Wistin Patri Deo De Bono qal li din l-inizjattiva kienet ħolma ta' ħafna Beltin li jaraw festa waħda kbira bil-qaddisin kollha tal-Belt. Din darba kienet f'okkażjoni differenti, ġifieri ma li ħarġet l-idea. Ħadna pjaċir biha għax hija xi ħaġa li ħaturi iktar laqda, hija xi ħaġa li naħseb kull Belti xtaqha. U allura tħallna liha bil-qalb ġifieri għax nemmnu li tista' tkun attività li tagħmel anke l-ġid fil-Beltin stess, ġifieri l-fatt li aħna nkunu flimkien qed niċċelebraw festa waħda ħatkun ta' ġid għalina fl-istess ħin ukoll hija mod kif aħna nuru lil ħaddieħor ukoll ġifieri kemm laqta ta' bejnietna is-saħħa fil-verità iktar milli ġib il-firda. Patri De Bono qal li dan huwa pass li se jibqa' mnaqqax fl-istorja tal-Belt u ta' pajjiżna għax hija l-ewwel darba li saret xi ħaġa ta' din ix-xorti. Iddeskrivija bħala opportunità tad-deb għal min għandu għal qalbu l-kultura reliġjuża. Din ħadkun milestone għalina. Ħadkun ġifieri fis-sens li aħna issa nkunu qed nuru verament bil-miftuħ li aħna flimkien naħdmu. Ħadkun milestone għall-Belt Valletta għax naħseb hija xi ħaġa li qatt ma ġrat. U allura f'din is-sena tant importanti għall-Belt, naħseb il-Beltin għal-jom din hija xi ħaġa kbira. Naħseb jiena kull min iħobb il-kultura reliġjuża f'pajjiżna għal minnu dilettant tal-festi u dal-affarijiet kollha din hija wkoll okkażjoni tad-deb għax hija xi ħaġa li ħatara erba' festi jingħaqdu f'festa waħda. Intant brabta mal-attivitajiet tal-festa l-kbira fil-Belt Valletta, ir-regatta ta' jum il-ħelsin se ssir dakinhar tal-festa l-kbira. Iċ-Chairman tal-Valletta 2018 Jason Mikallef fisser din l-attività bħala waħda li se taqqat mhux biss l-entużjasti tar-regatta iżda wkoll il-pubbliku Malti biex ikun jista' japprezza ħolqa oħra fil-kullana ta' attivitajiet kulturali u sportivi li huma mnaqxa fl-istorja ta' Malta. Nħoss li regatta għandna ntuha ħafna aktar importanza hija kultura tradizzjonali tagħna, sport tradizzjonali tagħna li l-mur lura 20 ta' snin inħoss illi għandna nagħmluha ħafna aktar festa l-familja kollha, mhux biss għall-entużjasti diretti tar-regatta. Allura f'din l-okkażjoni ser ikollna festa kbira għall-familja kollha madwar il-Port il-Kbir fuq ix-xatt tan-naħa tal-Isla fil-Kottonera u fuq naħa tal-Is in-naħa tal-Belt Valletta.